move back, please. Ħaqqa l-paċenzja m-tlet seats fojta mwara nista' narhom. Poġġu! Qedtilkom move back kosti mela ma tifhmux jagħti ġieġ. U ħaqqa li titlawx mela full up, no more, bye bye. Kolla iskom qatt ma tlajtu fuq tal-linja, kulħadd rieħa ta' ħaraw u tfali għażżu lalla. L-ewwel iddum tinsena xi faħin tliet sigħat fuq l-istage. Bat titla' fuq tal-linja jew full up jew xabarej. Kif spajt nisma' xi irdu jisaqsu jqażżu jew xi tifel joll il-volumi tal-mobile apposta biex iqażżu. Lalla. Il-ħin kollu xabaq rit fuq Pokémon fuq likes fuq Facebook biex iħossu li huma kuri telgħu naqra li go tagħha ma minix hawn biex naqgħod fuq dawk fuq il-video li ieħor kont qbadthom. Din id-diska hija airdrop control hassle li tekwista meta titla' fuq tal-linja mhux fuq perfume rieħa. Provaw smuli tiġu sotluni naħseb li kulħadd li tella fuq tal-linja kellu ħaġa xejn ma' waħda. Tiktbulix għax naf li jiġrakom hekk mhux jien biss. Irrid inħokk il-bajt imma ma nistax għax xi soru tħares li fil-lajn. Speaking of lines il-Maltin ma jafux x'inhu ma kulħadd maħu biex jitla l-ewwel xalla zobbu jekk jibqgħu nisba' ħaġa hija meta titla' matul is-sajf tidħol ġewwa AC mitfi tħoss l-araq niżel mal-bajt. Hemmhekk ħadd tibħiżgur tħoss isħana matul il-jum titlob lalla li jixxela tiftaħ tieqa bla differenza. Jekk tlajt fuq tal-linja xi darba jew tnejn naħseb żgur li taqbel miegħi fuq dak kollu li tnejt. Jekk trid twasal il-qrid tiegħi ħaġa biss għandek tajt. Kanta l-korus miegħi olli dejk użomm il-bajt. Hux tal-linja kif xbajtna baqgħet tal-linja iġi ħanġib il-liċenzja ħalli nħobb il-bajt il-kwiet għax nistgħu jekk tara li full up. Please move back, please move back, please move back. Hux tal-linja kif xbajtna baqgħet tal-linja iġi ħanġib il-liċenzja ħalli nħobb il-bajt il-kwiet għax nistgħu jekk tara li full up. Please move back, please move back, please move back. Il-lust ġadda u għamil t-forti t-rid il-parodija ġeja sħiħa ħana ħalilek il-ħin. Ma taħsibx li xlejt bizzejet ħin, tistenna ħin twil għal-fucking grotta 13 li qas tiġi fil-ħin, kunu nofsom mimlin, bit-turisti u bit-teens, kulħadd nieżel PV. Wuu, tajt nifsi nirrima rrimi, naħseb ħammur kontra kemti u ħannaqtaw qasiri. Però minix less just yet, irrid iżid ħaġa oħra fuq dak kollu li jed. Jekk timtem please titlax ma jrix riħa ta' bass, jekk tlabla baqgħod kwieta u intifel tqażżix tal-linja, offri sit għal minu xieħ ħalli tnaqqas irtu ħessil u wafasa darba l-botun għal-fucking driver ħajinduna. L-aħħar ħaġa please empty, jekk it-tal-linja jiġu fil-ħin tkun tal-lostja king, issa daqshekk fuq din ħammurna kalma waħda x'ħriġt video ġdid for you wonderful people, peace out habibis. Hux tal-linja kif xbajtna baqgħet tal-linja iġi ħanġib il-liċenzja ħalli nħobb il-bajt il-kwiet għax nistgħu jekk tara li full up. Please move back, please move back, please move back. Hux tal-linja kif xbajtna baqgħet tal-linja iġi ħanġib il-liċenzja ħalli nħobb il-bajt il-kwiet għax nistgħu jekk tara li full up. Please move back, please move back, please move back. Hux tal-linja kif xbajtna baqgħet tal-linja iġi ħanġib il-liċenzja ħalli nħobb il-bajt il-kwiet għax nistgħu jekk tara li full up. Please move back, please move back, please move back. Hux tal-linja kif xbajtna baqgħet tal-linja iġi ħanġib il-liċenzja ħalli nħobb il-bajt il-kwiet għax nistgħu jekk tara li full up. Please move back, please move back, please move back. Alright, għalaqt il-bib fuq il-bajt. Wellu l-bajt mal-bib mal-automatic door ta' tal-linja. Ejnuni waħda. Int move back. Naf li vojt tal-linja ma move back għal-madoffi. Għala ġekket, jien il-fucking owner of this bus, mullem jek ma jaġbokx, move fucking back etlek. Għalla dak il-motto tagħna, mhux li ġiblin li ngħidulkom move back.